L-ex viċi kap illum deputat nazzjonalista Mario De Marco talab lill kummissjoni elettorali tal-partit biex tikkunsidra mill-ġdid id-deċiżjoni tagħha u jitħallew isiru dibattiti miftuħa għall-midja kollha bejn iż-żewġ kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Dr. De Marco għal dan ma' One News wara li wieħed mill-kontestanti l-ex kap Adrian Delija ġimġiel jirtira intervista li talab stess ma' dan l-istazzjon. De Marco għalhekk talab lill-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista tagħmel U-turn oħra wara li għall-ewwel ma ħallitx lill-kandidati isemmu isem xulxin f'intervisti individwali li jsirulhom biex imbagħad għalqet għajnejha fuq din il-materja biss. Naħseb ukoll li forsi wieħed jista' jirrikonsidra illi huwa fl-interess ta' kulħadd illi kemm jista' jkun id-dibattiti jkunu miftuħin għal kulħadd. De Marco konferma li l-kundanni li ġab il-Partit Nazzjonalista fosthom mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM, ex-deputati bħal Mario Gallia u l-akademiku George Vital Zammit li ġie inkarigat mill-partit stess biex ifassal il-programm elettorali li jmiss qed jagħtu stampa kera tal-istess partit. Partit li qed iħossu assedjat għal Gallia fil-waqt li Vital Zammit saħaq li ma jistax jimmaġina li ma jsirx lanqas dibattitu bejn Adrian Delija u Alex Borch. De Marco għalhekk qal li għall-perċezzjoni jkun aħjar li l-partit jiftaħ għall-midja kollha l-proċess fit-tellieqa għall-ogħla kariga tiegħu inkluż it-tneħħija ta' ċensura fuq One News. Naħseb illi il-perċezzjoni tkun aħjar jekk li l-affarijiet tkun miftuħa għall-midja kollha. Sa dan it-tant id-deputat Mark Anthony Sammut imbagħad kompla jħawwat ir-regoli li issa bdew iduru verżjonijiet differenti tagħhom. U qal li dawn ir-regoli huma biss sakemm jitlesta l-proċess ta' due diligence li ma' proċess ħadd ma jaf min qed imexxih. Ir-regolamenti li hemm bħalissa huma regolamenti sa ma jsir il-proċess ta' due diligence. Din tkun mur kontra d-demokrazija. Ġella darba l-kandidati jkunu approvati, isiru dibattiti kif kienu jsiru dejjem. Dak li ddikjara Sammutu kontra ta' dak li hemm miktub fir-regoli fejn dawn jgħoddu għal tul il-kampanja tant li minn wara li l-kandidati jsiru uffiċjali wara l-proċess ta' due diligence dawn saħansitra lanqas jistgħu jkellmu lil midja oħra li f'dik tan-nett.